Gvern Laburista ġdid se jkun qed iwessa l-eligibilità għal benefiċċju tal-enerġija. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt attività politika bit-tema Malta flimkien f'Ħażabbar hekk kif spjega li bekk eluf ta' pensjonanti se jibdew jikkwalifikaw għal dan il-benefiċċju biex bekk jifdlilhom aktar flus fil-but. Dr. Abela spjega kif fil-fatt se jkun qed jiġi molli il-limitu. Se nollu il-limitu biex wieħed ikun eligibbli għalih b'mill-anqas 2500 euro fis-sena. Dan qed nitkellmu għal koppji bidħul baxx. U xi jfisser dan? Ifisser li ħafna minnkom il-pensjonanti tiġu eligibbli għal dal-benefiċċju. U bekk tieħdu roħs fil-kont tal-enerġija, roħs fl-ispiża fuq il-meters u rebate fuq il-gass. U qed nitkellmu sa massimu ta' 314 euro fi bwietkom. Quddiem folla li attendit biħġara sabiex tisma' l-indirizz tal-Prim Ministru, Dr. Abela spjega kif din il-miżura se tikkumplimenta żidiet fil-pensjonijiet u tnaqqis fl-income tax. Fil-fatt Dr. Abela spjega wkoll kif dawk li għandhom aktar minn 75 sena u joqogħdu fid-djarhom l-otte li diġà tingħatalhom se tiżdied 200 euro fil-waqt li jingħatawhom internet b'xejn. Dan kollu Dr. Abela tenna li se jkun stmat li l-anzjani se jibqalhom f'butom 1600 euro. Hawn il-Prim Ministru tenna differenza ma' dak li tippropon li Partit Nazzjonalista. Mana se tmorru għall-aħjar ma' ħaddieħor ma tkunux tafu fejn qegħdin, anzi tafu li se tmorru lura. Issa, jekk tippruvaw tifmu, provaw ifmu. X'se jagħtikom jekk tafdawh Prim Ministru ħlief formuli b'termini u kundizzjonijiet ma ssibx fil-manifest tagħhom. Aħna ċari kristall. Ngħidulkom kemm, ngħidulkom kif u ngħidulkom meta. Il-Prim Ministru aċċenna l-kritika ta' Bernard Greco l-esponenti tal-establishment fil-konfront tal-proposti fosthom it-tisħiħ fiċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa. U x'qal il-kap tal-Oppożizzjoni? Qalilna ftit jiem ilu għamlu search biex issibu il-wedi tagħna x'inhuma. U jien nistedinkom lilkom kollha li qegħdin hawnhekk, lilkom li qed isseguna wkoll. Oħorġu il-mobile phone tagħkom. Għamlu search fil-manifest tagħhom wara issibux il-weda ta' ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa. Mhux se ssibuha, tfittxu kemm tfittxu, mhux se ssibuha għax mhux qegħdem. U x'ironija hux. Dak li ħalsulu t-taxxa meta ddeċieda li joħroġ għal kap tal-partit wara omru ma jħallas it-taxxa lilkom issa jrid joħdilkom ir-rifużjoni tat-taxxa. B'differenza l-Prim Ministru tenna li l-Partit Laburista m'għandu xejn kontra li kulħadd igawdi u fil-waqt li se jibqa' jagħmel hekk se jibqa' bil-prinċipju li jwieżen liż-żgħir. Tradizzjonalment intom dejjem appoġġjajtuna biex inwettqu l-bidliet. U ta' dak sfortunatament ħallastu il-prezz tal-politika tal-pika ta' ħaddieħor. Ta' dawk li issa irridukom illi fis-26 ta' Marzu tibqgħu id-dar. Aħna dak l-appoġġ tagħkom qatt ma ħadnieh for granted. Ħdimna u se nibqgħu naħdmu għalih. Ħaddieħor ftakru li nesiekom. Aħna qed ninvestu b'mod rekord f'dawn in-naħat